Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva l-proċess biex il-Kunsill Ġenerali jaħtar jew jikkonferma lil kap tal-partit wara li saret l-elezzjoni ġenerali. L-Istatut tal-Partit Nazzjonalista jgħid li f'każ li wara elezzjoni l-partit ikun fl-oppożizzjoni, l-Eżekuttiv għandu jlaqqa l-Kunsill Ġenerali biex inidi proċess ta' elezzjoni ta' kap skont il-provvedimenti tal-istess statut. Jgħid ukoll li għandu jitlaqqa Kunsill Ġenerali fi żmien 3 xhur mill-pubblikazzjoni uffiċjali tar-riżultat ta' kull elezzjoni ġenerali biex jiġi diskuss ir-riżultat tal-elezzjoni. L-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ddeċieda li dan il-Kunsill Ġenerali għandu jiftaħ nhar is-Sibt 20 ta' Ġunju u jsegwi l-laqgħat tal-Assemblej Reġjonali tal-Partit Nazzjonalista li se jsiru f'Malta u Għawdex matul il-ġimgħa d-dieħla. Waqt dan il-Kunsill Ġenerali li se jitlaqqas Sibt filgħodu fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se jitressaq ukoll quddiem il-Kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista rapport ta' dak li ħareġ minn dawn l-Assemblej li se jiddiskutu r-riżultati elettorali. Dan ir-rapport se jitressaq mill-President Riċerka Politika tal-Partit Nazzjonalista, il-Professur Marjan Lawri. Matul il-Kunsill se jsiru wkoll diskorsi mill-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Antony Sammut, mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Charles Bonello, mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Periċi Kalaxxone u mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Porċ. Il-Kunsill Ġenerali mbagħad jinkariga lill-Kummissjoni Elettorali Records u Data tal-Partit Nazzjonalista biex tibda il-proċess tal-ħatra ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Kif jitlob ukoll l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista, il-Kumitat Eżekuttiv approva anke regolamenti li bihom se tkun qed titmexxa din l-elezzjoni.